Suġġerixxu udjenza minn 18-il sena il fuq. Non piangere. Dai, su, bella mia. Ma com'è possibile che non abbia passato l'esame? Grazie, amico. Iva, calmati. Ara, Karolina, vera m'għaddiċ mill-eżami, imma aħna b'xi jew ieħor nadduwata. X'taħseb Willy? X'taħseb Willy? ċajta m'għaddejx ta' skemmi gustuża. Allora, che si fa? Kismu xara? Che si fa? Kalma, ara ħanajdilkom. Kalemare. Jiena, għat ma poġġejta l-eżami wieħed, imma ċertifikati dejjem ġibtom kollha. Ikolli bżonn filosofi, accounts, management. Noħlob bihom illum u l-għada nkun igradwat. Flet. Bravo, Mhux bravo. Ekku falsu. Fals. ċertifikat fals. Allura. Dak nub. Jgħad, mhux nub. Ma lax mandamenti mhux. Ma jaf jaqa' taħt wieħed minnhom. Ara naħseb l-aħjar ħaġa qabel ma ngħinkom insaqsi l-Fader Robert. Staqsi l-Fader Robert. Mela tibliħ jew! U jekk kont nub, lili ħadd ma jġenni nagħmel nub. Fimt? Ħadd ma jġenni nagħmel nub! Dai, Pinni, aiutami, ti prego. Sì. Il Pumo del Monte ha detto sì. Lecca. Jena lija l-oktopus, esu familja. Mux anka lija, ma tafx kif sirna. Isna family tree. Iwa tree, l-albero. Għandu tsokni, eżem ma xort emmedin. Ara, dak li tamel ma l-oktopus, eża għed tamlu miħaj. Naf. Bini. Aħna rajtu xvera. Fidejna, si. Tilef fuqa ħanina d-dinja. Xinnu l-pjani għannest? Ara. L-ewwel ħaġa, nġibu printer. Fejdi. Umbagħad, il-Bini bil-bravura tiegħu tas-soltu jagħmel kopja perfetta ta' ċertifikat. U hekk, Karolina, millum għall-għada ikollha iċ-ċertifikat tal-matematika li għandha bżonna l-università. X'taħseb? X'naħseb? Kif ukoll naf dis-sistema qabel mhux il-Willy li qed tara għandek quddiemek imma kont insir Astronawta, aħjar titgħallem tajda l-ewwel. Daqs kemm ta' fil-mezzi. Ġewkari. Rob, all right. Ejwa, ma nidix, all right jien. Okej, ma diġà raba kafe li ħadd. Et toddom li issa, ma tafx liek m'għandux kafe annimali nsir jien. Imma aktar ma tieħu kafe aktar qed jifferoċċjak, apparti li naqqaslek il-kapaċità milli tiftakar l-affarijiet. Taf x'inhi d-differenza bejn dan il-kafe u l-opinjoni tiegħek? Illi l-opinjoni tiegħek qatt ma tlabta li għamenti dal-kafe xtaqtu jien. All right, xaħna ta' ċi. Iktar ma titbaqba aktar ninduna li għandek xi ħaġa li qed iddejjek. Fej għandi xi ħaġa qed iddejjaqni, mhux normali qiegħed. Forsi għandek xi ħaġa li ma tixtieqx tgħidili għax forsi qalwilek waqt il-qrar. Le, di ma qalwilix waqt il-qrar barra. Qed tara mela vera għandek xi ħaġa sewwa. Għax ma titħoċ avukata, Jo, flok toqgħod notara, għax toħorġilhom il-klim minn ħalqhom in-nies. Għandi xi ħaġa. Iva jgħidi xi tralek.
Alright. Mela, taf li mortant il-gajni? Ant il-gajni. Ħabba subajja, mortant il-gajni. Mela, issa l-gajni saru jaraw is-swaba. U le, ħasra, tabiba hija ħabiba tal-kappillan. Il-gajni ħabiba tal-kappillan ukoll. Ħasra, dox seħna f'daw l-affarijiet, isma' l-istorja. Waqt li konti għatant il-gajni, taf il-minnara? Lil-Katlin. U kattix barra tamel għand il-gajni? No, xemorru jgħamlu għant il-gajni n-nis, Jien naf imorru għal diversi affarijiet għand il-gajni fostom biex jarawlhom is-swaba. Vojta. Jien naf għax marret għant il-gajni. Marret għant il-gajni għax Katlin pregnant. Katlin pregnant minn tal-wili? Ma nafx, u ma jafx. U laqqasi ma taf li u jaf, imma nispera li taf tamilu il-baby għal-menu. Stenna, u ma jafx, ma tafx, u miħiġ taħwit. Għajli, tajjeb, da titqis l-erba tiħmilu, ma kissa jibqa maħħa, u ma da għada tiġi u hija pregnant. Da mux affarijiet normali daw l-affarijiet, u zgulli le. Mux normali li rġaw ranġaw fl-imkien, ux? Li, pregnant, u mux normali l-affarijiet. Lele, dik u kol, għamil li kafe. Ro, għamilt li kafe? Sorry, nsejt, għandek raġun, kafe nessi. Għamilek kafe. Mela, niġi zgur, sara ħrasek li ħaniġi jena, tox tinkwieta, u xma niġiex s-satara, fxaħġa, naħseb Jaqaw konnet namlu xaħġa li miex tal-kappellani, sur kappellani. Le, xaffariet dawn dini, sat, da kollox, sat. Ejja, jenek jiġri li u jimmarum fil-li namel affarijiet mux tal-kappellani, ninħasat u nippanikja bħalek. Ejja, memx biza u mistħija tkellem mal-weli. Għanajta xnilek, għax nishtiq nieħu holiday. Ta' sek sul kappellan, ħaqek, U mela. Għax da kont qed nisma' żgħażagħ jitkellmu. U qalu li sejrin xi post ta' għaddisejn sabiħ. Jien naf, forsi l-ordess jew maċkori Ibiza qalu. Ibiza, da għaddisejn qalu sabiħ. Sur kappellan, Ibiza ta' żgħażagħ mhux għalik ta'. Ġifiri inti qed tajjarni xieħ lili, veru li waqgħet li xari, imma jiena għadni nħossni tajjeb, għadni nider tajjeb, le żagħżugħ jiena. Imma għanniż iżar minnek sur kappellan ta' u jmorru hemmhekk. Biex jixorbu sur kappellan ta'. Allura b'daqshekk x'ġara. Ġesu, mhuwiex kontra x-xorb. Inti għaraf ta' kana x'għamel, spiċċalhom l-imbejt u ġabilhom iktar. Ġifri, qatt ma qal illi x-xorb huwa ħażin. Ma jiena nixtieq immur hemm, irid immur holiday. U mela. Għaw, id-deċidejt, illa ħamur Ibiza. U mela, sur kappellani. Kifu, netħajjar jen neġi. Veru? Le. Inti tħajjar neġi. Ma nistax. Ejja, mijaj. Fader, ma nistax. Fader, għax il-wili sejser fader. Veru? U mela. Veru? Ejja, sur kappellani. Prosit, ibni, prosit. U taf sa jkollok ekkux girl, jew boy. Ma dak tkun taf. Skur, minn ikun irrid ikun jaf. Qabel ħanejli kif tinduna. Ara, għax aħna l-boys, iż-żaq, inqabżuha ħafna l-barra. Sewa, allura il-girls tagħhom meta tkun imdaħla iktar il-ġewwa, bekk. Għarom il-pinni, kienu la musmar il-barra. Allura tkellimta magħha. Fil-verità jgħadha ma taf sur kappellan. Ara xeħlew, ġifri inti taf u jgħada ma tafx li pregnant xeħlew. Stenna. Zon ftit, kif jista' jkun illi inti taf u jgħada ma tafx. Mux hekk eżatt jgħada sur kappellan.
taf li i-pregnant, imma taf li naf li i-pregnant, għed tifem? Probabli għattini xie surprise. Tajba, mela, Willi, isma din iċ-ċajta. Kemmi ħelwa, isma, mela kien hemm mara, iltaqat ma' mara oħra u dik kienet ila waħda minnhom u qaltilha isma' taħseb li se jkolli baby shower? Qaltilha le jekk kun hemm libsa l-ħarqa. Kemmi tajba u għandi oħra ta' u di ħanejda nhar il-ħadd. Le, ta' bila ħanajda il-ħadd ta' wara ma' di. Bixxed, mela, u di li għandi ismaħħa ftejt ismaħħa kemmi tajba, mela. Għallesta, sur kappel. Mela, di ismaħħa. Mela, kien hemm banana u daħlet l-isptar. Għalfej taħseb illi daħlet l-isptar il-banana hija. Ma nafx, sur kappel, ma nafx. Ma tafx, għax bdiet titqaxxa. Nistan saqsek mistoqsija religjuża. Għajli. Mela, Fader Robert għamil ġnub u bħala penitenza tani, il-rit namel azzjoni tajba. Mel sinjali għamil ċitnu poħxon, mux hekk? Fader, għasna għamil. Dak normalment, jaqbas li mawqa diza għajja għammorru. Provajt noqtu l-Ġiljen. Kemmin tajja paċċajt intu kol, int vera tajja paċċajt, t-sorprendini kif tejdom, ek tejdom isek naturali, ek għas bis taħseb li verita. Isma, Ma kikunx tamel. ħanajdlek, mela, fil-kas ħanajdlek xtamel, fil-kas Fader Robert ħajjuhu grupp mill-parroċċa ġita. Fil-kas, sibilhom van inti u tkun għamilt dik il-penitenza isek tiġi tajjeb. Għax jew ħajħosib kollox u sakemm jiena nkun qiegħed il-Vatikan. Malek il-Vatikan, mux ibejza sejjer. Għax ħadd ma jaf li Ibiza sejjer, kulħadd minna li ħellina sejjer il-Vatikan. Jien biss. Int biss taf. I took a pill in Ibiza to show a Fiji I was cool. And when I finally got sober, felt 10 years older, but fuck it, it was something to do. Tejni 100 euros. Anzi, iktar, irrid nishtri. Għasnemmen anka fl-irqat u fuq. William, għajjemtni. Mux tagħmel dak il-measuring tape fidejk. Da mux measuring tape d-rutella xaffarijiet da ma taf xej. Xejjet kontet inkejjer. Kemm inħobbok, imma mbagħad taf xatt għat l-imħabba tagħna bla kejk. Mux hekk? Mux hekk. Mux vera. Ara, kif qiegħed dik ir-rutella fidejk? Kejjel naqra t-tieqa ħanbidlu dawk il-portieri. Iwa xanda, jħasra, il-portiera. Ja, korroħ, ma rridhomx ġodari. Korroħ. Il-portieri tommi korroħ. Ħajibqaw il-portieri għala ġed ngħidlek illi ismi illi ħajibqaw. Ma tarax inbiddilhom miskejn ommi. La jaħfrela. Għandu jgħatra, insomma, tara ġellien, ħajibqaw il-portieri. Għatli ħaġa fuq il-portieri. Daw! Dawk il-korroħ. Nbidlu għom, għajdli xitidentik u mor ibdilu għom għantfieri. 500 euro t-tettini. Imqaru biex nibdew. Għalli nordnu għamissa. 500? 500. Isma, ħankelmek naqra ħalli nagħmel portieri. Inti m'hemm xi ħaġa illi forsi xtaqt tgħidli u ma tlix xi surprise. Hemm xi ħaġa. Ejja poġġi, bil-mod. Poġġi.
Għanpoġġu. U tinċans għanpoġġi sot. Xtaqt ngħidlek jiena ma tissisti. Raġġejja. Tina. U għax kien kollox gas dawn, ma kellix ċans inkellmek fuqha. Naf. Ħanixtri. Daqshekk biss ħanajdlek. Issa, aħjar tina għandi euro oħra, just in case. 100 euro. Hu kollox. Thank you. ċandi bik lilek. Għazzer dadi. Il-Willy dadi. Taf xħaj kolli bieħ nixilu pavalor. Mr. Willy Junior hawnhekk u għarana dejjen il-fra, il-fra ta' tasliem hemmhekk. U tkun gel nixxila l-iktar libsa għolja biex kulħadd jgħira li anzi taf x'insemmiha. Lola. Bħal omma, kollox Lola tixxi. Tatwit. Għala xeħlew ta' twejti. Jien ma nistax nifhem kif ħad tixtri l-wejjeġ u għadek għastaf se jkollkom. Noqdu nħalli għall-axħar allura biex imbagħad minħasad. Ejma ma raġuna nara jekk ikollok boj. Se tlibsu di, bir-rosa. Dik ma tlebbizilux mela, li ħasra. Dak huwa eżempju dal-pavalor. Il-lebbiżu. Pavalor dak. Pavalor. Il-lebbiżulu għaliex le. Jena open ma jaħasra, mela jantikwat bħalek, imbagħad hekk jikbjax idejqu, għax mela rosa ma jridux għal handbag. U ix qaltlek ġifieri? Bħall-antika għalli. Ħanixtri. Għaltlek allura, għaltlek, Problema waħda għandissa. La tiġi biex tferra mulli naqen dakinhar. Għax mollek jien ma tarax affarijiet da. Beżanet batijjan kammetta nkun konstipe. Jaħasra, meta nkun konstipat, mhux konstipe. Bil-Franċiż, konstipe. Nibda nibsa, aħseb wara nara stabbetti ħajħirġa minn. Wieqaf jaħasra li tiġi tajdhom daw l-affarijiet. Ismani, it-tfal huma responsabilta kbira. Kemm ħannina pjasra miegħu jew maħara, ħannlabnu li miegħek ta' proġett tifel tiegħi. Hop, tlaqna bija. Ja badni fadek! Ejja ħammorru. Il-fader ejja bastas. Bini. Għandik sabala. X'għandek tal-affarijiet għaw. Misli xejn ħatkissilli xi ħaġa. Strat ma ġibtni għawja? Isma. Il-printer qabbata? Mela, issa kemm nipprintjaw iċ-ċertifikat u nerġu morru biħa x'isselliftu. U dal-printer ta' Ernest ċandu speċjali daqshekk, kif biex daqshekk prezzus jaqgħu jipprintja kollox. L-iddieħ jagħmel. Ma tiġi nżommu niftu naqa' business, X'nagħmlu? Fejna fien nipprintjaw ċertifikati tal-mamudija. Tajt, u x'nagħmlu bihom? Mux jħasra naplikaw għal-Children's Allowance, paga dieħla mix-xej, Għajja tajb ma naħseb nubi jena. Mijiex taħi ċekjajt għax konna biexiret. Fid-dutrina għak id-doqlok, kienu jgħidu xull ċesri dak li ta' ċesri. Essa ċesri l-gvern, għallura li tiħu l-ċesri mux lub, isma minni, zgurek jena. Li tajdli, nagħmel jien. Jenna f'liċenzi tal-karozza. ċertifikati tal-mejtin? X'gost? Gost li kont mutta vera. Il-biċ ta' xogħol hija illi jekk inti ikollok l-insurjans dak igawdu wata warajk. Imma jekk inti tippreżenta ċertifikat qabel ma tmut, ħadd gawdi jom inti l-flus mhux ta' warajk. Ma nafx, naħsibha din, Ejja, bad tiftaħ l-website ċertifikatifolods.com. Li tajdli, nagħmel jiena. U bata mill-reklam fuq dak li bjaw l-affarijiet bil-ħejsaw tal-Facebook. Marketplace. Tfaħ hemmhekk u ibda biex printja li permess ta' krejn għallum għal qudiem id-dar. Men tħaġġib krejn. Inti mhux ġirandi? Ma labda klim nieħer mhux jiżudija l-krejn. Ara ma tidar. Somm inti Inti mhux fader.
bżon kull jom jekk ġurnata kwita. Veru, ħatraqda jiena l-lum żor minn nofs. Għas il-radio ċej, għaskella darba. Veru. Dabla batri. Għalek, mela u jħallem. Ma għastak, għasventurati. Hello, Linos Bakery. Lex lassa, hi għandek wrong number. All right, hi. Ciao, ciao. Hello, Linos Bakery. Oh, le, la, saret najt, għax ħarġit li jek, għajd li maġġur. Niskataw, le, ma tarax, niskataw, għadna biex xogħol. Il-radio? Il-radio, naħseb mux jaqbad ħanejlek xini għawek fejta fawna għanna naqra soqfa laq xej xoxnin. Allora l-connection ma tinsix tajjeb għed tifimni. Diki? ċertifikat folot. Ejja. Tibżax, naħdmu fuqa maġġur. ħan lesu dal-bicċi ta' xolli għanna u fuqa nintefaw. Ok, sir, thank you. Kam jimbeżun, għarafni, għax għamilta darba jien. Dix kien dik ċertifikati folot? Hemm xi wieħed qed tiffalsifika ċertifikati. Nitlu naraw. Għandi kurzita. Certificati folot.com Bidda bil-emme? Tejtu huwa x'għamel. Jien naf x'għamel, falsifikat ċertifikati. Ħanna? Misawġna xi wieħed ejja. Nixxef x'għandu. Araw, levels, COVID, degree. Ara għandux tal-mezz, ġib tal-mezz fi kasra sajnak bis kien jonqasni, kieku ġib dak maġġur jagħtillum. Għalfejn ma ġibtux. Mhux tiġib il-mistoqsijiet kollha tajbin, hu kien hemm waħda żgarrejt naqaf fihom. U x'kienet? Kienet kif għandek taqleb centimeters għal meters. U x'għamilt? Ejna qabad ħassart is-senti u ħallejta meters biss. Ġibta ma nafx. Ma anke għajnek naħseb. Sibċe kiesa. Bat li da, biex niltaqgħu. Imma russa. Issa kwartu ħarra rridu mmorru le mela ħanna, jew le. Ħallu għal darbora. Għadawf. Mela tnej issa. Għawela namlu għat nej, xortej. Jitħanna le, xarawna, jek kwartu ħarra mmorru le biex neħlu. Hello, somebody's here. Oh, mamma mia. No one is here. Sembra buono, Identico all'originale. Made in Malta. Grazie, amico mio. Grazie, Vinny. Aj, ma kmet tejt li preni kif iċċenninni. Quella zona mi fa impazzire. Xaqant li wili għaw, nota temni ħari. Femni, diffiċli ma t-notax tkun wereċera. Ernest, ma tiftakar mara kienu qalu li raw xark, dak morna l-ommu jena u bella jom fuq daru xasbuħ ġoz. Jira kif għatlek dak li tamil ma l-oktopus, esa kif tamlu miegħi. Allura, kemm għalu jdina? Le, kont fidejħi, mux fidejja, xira fil-mezz, għatma kont tajba, jien dik il-ħagġa li t-teacher kienet tgħid li għandna kejk, maqsum 6, ġowen ħadit 2. Kemm ħaġawi? Jien naf kemm ħaġawi, naf li ġowi ħajmut bid-diabeti, tas kemm ħajlu jikol sokkor. Baqalu jittina 42,609 euro. 9 euro ġili, baqale, bravo. Ara, fil-kas. Namlu għad-dritta, 40,000. Tajjeb, lief. ċinċinare. Isma, il-printer. Maġġana li jent. Le, għalix. Ara hoj, moħħok ebe, ara ma tfottijax. Dak jisu iktar minnek.
Mela hija fader inni mill-erba' Ma mhux inti ġejt fl-erba, jekk jibda fis-sitta ġejt tagħmel fl-erba. u għax għandi ħafna. U mhux hekk, għax hawn il-bank ta' dnubiet hawn. Ejja, x'kellek? Jiddispjaċini, dnibt. Li kieku veru jiddispjaċik, kieku ma tidnibx iktar ma tibqax tajda li jiddispjaċik. Ejja, x'għamilt? Għax ma nafx jekk hux dnub. Għax printjajt. Printjajt. Ma kif dem xi komplikazzjoni? Jaqa. Printjajt xi ritratta xi nittiena, qatt qasmu ma' kulħadd. Le. Bħalissa tfajtajna fuq waħda fader. U badniex nagħmilhom dawk l-affarijiet. Ħadd break. Ejja, Teo, grazzi forsi nixbruh dat-tifel. Ma x'għamilt? Ara fader. Għax printjajt ċertifikat u għent il-ġaħat. Sibx li daqshekk għamilt nub mela allura x'meta inti printjajt biex tgħin jien naf forsi spiċċala l-karti, spiċċala l-linka, xi spiċċala, Ne, xejn minn dan fader. Printjajt ċertifikat tal-A levels. Wiwa, tajjeb, u xorta waħda. Naħseb kienet mingħajr karti imma kif? Le, A level ma kellix, printjajt il wieħed u issa tista' tidħol l-università. Imma ma tistax, dak huwa jiġi dak ser dak dnub, ċertifikat fals. Issa hawn qiegħda l-biċċa. Għax dejjem minn mindu printjajt il-ċertifikat, donna ġobta. U donnu meta tidneb, isu wertit fader. Wertit ma' u libda dnub li u wertit. Sektisti. Is-soldu fader li ma' qaddisa. Mhux hekk minna li kata ħlisa biss li ma' qaddisa d-darba għandek xi ċans dan dnub oħxon da tittara se tagħmel biex troddhom lura. Ma nistax fader, din it-tifla tal-oktopus. Jekk naħodula, xorta ħammut. Tifla tal-oktopus. Mela jtsi ma' qaddisa jena għamlu hekk. Ma' qaddisa? Pero fadal biċċoħra fader. Għajli xinu, għajli xinu. Għax jina u l-Willy għamilna website ta' ċertifikati. U ċertifikati li qed noħorġu bla bdoċ, eżempju l-lum ġej jiġbor wieħed tal-low levels. Ma kif dejjem xi waħdajt? Fejja il-Willy? Ħanajt islima qaddisa. Fej qiegħed il-Willy? Ħanajt islima. Ejja ħammorru, ħammorru. Is-sajda aħna u sejrin. Nimel islima take-out. Ej, imxi. Jabbali mġiddem tal-printer. Kuma jafu li tkun maġġela lek ma namilomx. Ġam. Il-ġam berit. Xin tagħmel? Xin tagħmel? Inti il-ġam. Ġam. Ekk tibla ġam. Dak paper ġam mandu. X'inti tagħmel għad? Tajbejnu, qed nagħmlu ċertifikati. Titwieħed? Metti xinti Ara ma tidajx fader, dejjem tidaj. Jien ma nidajx jira fader. Tem fader, ħana millek wieħed għalik. Għal kemm għallimni l-pini. Ħana millek. Fader Robert Orlando. Għandek permess biex tibni kamra ħdejn il-kopla għall-armar, dik li dejjem xtaqtu. Imma ma tistax tagħmel dawn l-affarijiet ta'. Ja fader sabiħ ta' molest. Oj! Nikon fil-fatt. L-ursuni. Rajta mija. Il-Willy. Il-Billy. Il-fader. Min għandat nejkon nistennija. Ma ma nqassis. Kollek intom najxi. Jien ma naf xejn għasra. Għadu hemm, ħanħu l-tratt tal-evidenza għal hemm. Seda minħallu il-kamra ta' qoddim ġeni, weħa ngħidlek. Kelli musmar fuq dari, bil-kamra ta' qoddim jħassar rajta mill selfie ħadd selfie u f'qajtu. Ej, għara, anka l-fader għandu ċertifikat, rajtu?
Mela għandek salsa, mdu! Mux tija, jettagħi. Bravo, tal-mezz u koll. Tijak, ejwa? Ejwa. Issa bravo. Eżatt, Tijak? Tija, imma, isma. Jek narrestawhom il-ċertifikat tal-mezz ma nistax nużaw. Skolli, jek falt. Mela, taħsibx li forsi nistgħu nagħlqu għajnejna x-ċertifikat tal-mezz? U surġent bih. Surġent? Ma surġent wis ir-responsabilta għalija ta' ma nafx nasax. Tassik tagħmel? Anka bordek tidlu ħarġok? Namlu lek. Namlu. Għamel. Kem? Għamlu tlaċur. Ma tlaċur sik, kont taħsibx li għażejjed. Tibżax. Jina surġent naf kif laħaq surġent. Biex vera ser. Li printja? Printja. Displayin da. Surprise! Aħra liħor. What are these? Oh, babe. Naf. Li ma rridx taqbatu tħajdli hekk. U kella nistenna lilek biex tgħidli, imma qbattux tgħid l-affarijiet. Iktar nafas fuq il-girls, għax isek iktar hemm ixtixxi, imma għandi xi ħaġa tal-boys ukoll. Jiġi, merħba bih! Laqwa illi konna baby, baby, b'saħħtu mhux hekk babe. What baby? Taf sejbat? Squirrel għax dik pregnant. Il-Bobby lilek, rakkant il-Gini. Gini? Il-tabiba. Gajni. Iwa, xil-vet kienet biża ħafna. Il-gajni ħabiba tiegħi u għamlet ra testilu. L-squirrel. Mela l-veli. Mux ħajżir papa. Eppa kjajna. Sorry tal-keddata ma kemna full selar. Għandek li fanta 150 euro. Sorry bas bijam ta. Thank you ta. Kemm iżom li ta' dawn ista, please.